Il-bidu tal-istaġun tal-ħarifa jġib miegħu mistennija għall-iskeda tal-istazzjonijiet One. Iċ-ċermen ta' dan l-istazzjon Jason Mikallef spiega ma' One News dak li għandhom jistennew it-telespettaturi f'din l-iskeda. Hija skeda li tolqot il-gosti ta' kulħadd mill-kultura s-edukazzjoni sa naturalment divertiment għall-familji kollha, programmi ta' ġrid kurrenti, programmi oħrajn leġġeri, b'mod speċjali għaż-żgħażagħ, programmi kulturali, edukattivi, drama naturalment tibqa' b'saħħitha ħafna fuq One. Jason Mikallef spiega kif din l-iskeda se tkun possibbli grazzi għall-ħidma ma taqtaxejn tul ix-xhur tas-sajf biex tingħata dehra ġdida lill-istazzjon. Personalment nemmen li din hija fost l-akbar u l-aktar skedi b'saħħithom minkejja l-isfida li kellna fl-aħħar sena u fost l-aktar skedi b'saħħithom fl-aħħar snin fuq One. Dajna dehra ġdida kompletament korporativa lill-istazzjon One, b'mod speċjali programmi ta' ġrajt kurrenti ma' fuq dimnet is-set ta' One News l-aħbarijiet. Fil-fatt l-aħbarijiet ta' One mistennija jieħdu xejra differenti, mhux biss għax se jitwasslu minn set ġdid li se jkun inawgurat il-ħadd, imma sar anki investiment fis-sit one.com.mt li se tingħata dehra ġdida u struttura differenti. Is-sit online se joffri xandir dirett tal-programmi kollha kif ukoll is-servizz tal-on-demand. Iċ-ċermen ta' One semma wkoll l-irwol tal-istazzjon biex iwassal il-messaġġ tal-Partit Laburista. Aħna lesti u preparati biex inwasslu bl-aktar mod possibbli il-messaġġ politiku tal-Partit Laburista. Mikallef tħajr lil daw kollha li ħadmu u jaħdmu b'riżq is-suċċess tal-istazzjonijiet One, inkluż is-segwaċi infushom.